Fl-aħħar sigħat fil-Parlament tal-mistoqsija tad-deputat Evarist Bartolo, il-Prim Ministru Laurence Gonzi ddikjara li jekk xi ħadd jaf b'xi abbuż fil-każ tal-mewt misterjuża ta' Nicolas Azzopardi, il-Gvern lest li jagħti protezzjoni u saħansitra amnestija lil min jixed taħt ġurament f'qorti sabiex toħroġ il-verità. L-avukat Andy Ellul f'kummenti ma' One News qal li wieħed jista' jħares lejn id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru minnaħa bħala mezz biex toħroġ il-verità waqt li minnaħa l-oħra din titfa' dubji serji fuq inkjesti li diġà saru fuq dan il-każ. Wieħed isaqsi wkoll il-fatt li minkejja li diġà kien hemm dan il-każ ġie investigat permezz ta' inkjesta indipendenti u anke saħansitra kien hemm inkjesta maġisterjali. Għalfejn issa il-Prim Ministru qed jgħid li min jersaq il-qoddim ħajkollu din l-amnestija. Allura wieħed isaqsi hemm fiduċja biżejjed fl-organu ġudizzjarju f'dan l-aspett. L-iskop ta' din l-amnestija hija biex suppost ħajjar xhieda li kienu fid-depow dakinhar tal-każ jitkellmu. Il-pulizija li diġà taw ix-xhieda tagħhom għandna fiduċja fihom biżejjed issa. Min-naħa tiegħu l-eks kap tal-Uffiċċju Legali tal-Pulizija, Pietru Paul Zammit, jgħid li l-weda tal-Prim Ministru dwar amnestija qed issir meta lanqas biss jeżisti qafas legali li jkopri lil dawk li jażlu li jitkellmu, jiġifieri il-Whistleblowers Act. Sitwazzjoni li skont Pietru Paul Zammit mhux komda biex toħroġ il-verità fuq x'wassal għal mewt ta' Nicolas Azzopardi. Il-kuntest kollu wara żewġ inkjesta miftuħa u f'din is-sitwazzjoni kull min jiftidlu sfortunatament jitkellem se jsib ruħu maqbud x'se jiġri ma jiġrix inċertezza kbira. Mhuwiex komdu l-ambjent bħalissa biex il-persuna verament tajt il-verità. Għaliex għax is-sitwazzjoni legali mhijiex konduċenti. L-eks kap tal-Uffiċċju Legali tal-Pulizija qal li irrilevanti mill-amnestija li semma l-Prim Ministru jekk pulizija ma jgħidx il-verità m'għandux jibqa' fil-korp. Pulizija li għal xi raġuni ma qalx il-verità huwa l-pulizija li m'għandux jibqa' fil-korp tal-pulizija. Il-verżjoni uffiċjali tal-awtoritajiet hija li Nicolas Azzopardi miet kawża ta' ġrieħi li ġarrab wara li qabeż mill-għoli waqt li kien miżmum id-depow. Iżda fuq is-sodda tal-mewt tiegħu Azzopardi kien iddikjara li qala x-xeba tal-Beati Pawli mingħand il-Pulizija. Fil-Parlament il-Prim Ministru qal li fl-aħħar 10 snin 13-il persuna waqgħu missura l-isfel 3 solarjoli fin-naħa ta' wara tad-depow. Bl-uniku Malti u l-uniku wieħed li miet wara waqa' bħal din ikun Nicolas Azzopardi ftit aktar minn 4 snin ilu.